Fil-jiem tal-miliet, id-dwal dekorattivi fl-isfond tal-anijiet tal-miliet iddaħlu lil dawk li għaddu mit-toroq tal-belt kapitali fl-ispirtu tal-festi. Atmosfera tal-miliet se tkun qed tilħaq il-qofol tagħha fis-27 ta' Diċembru, meta Pjazza Kastilja se tinbidel fi pjattaforma għall-Orkestri Nazzjonali taż-Żgħażagħ li bid-daqqa tal-istrument tagħhom se joffru spettaklu mill-isbaħ lil dawk preżenti. Bil-mużika magħżula għall-kunċert Christmas Classics at Castile Square tinkludi melodiji tal-miliet u siltiet mill-kompożizzjoni mużikali ta' Swan Lake. Bil-kordi strumentali se jkunu akkumpanjati minn kantanti rinomati. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Orkestra Nazzjonali Sigmund Mifsud fisser kif dan il-kunċert se jkun qed joffri opportunità unika għaż-żgħażagħ tal-Orkestra Nazzjonali biex jeżebixxu t-talent mużikali tagħhom. Dawn iż-żgħażagħ qed jingħataw ukoll opportunità permezz ta' internships biex ikomplu l-karriera mużikali tagħhom mal-Orkestra Nazzjonali. Mart il-Prim Ministru tenniet li t-tieni edizzjoni ta' dan il-kunċert se tkompli mas-suċċess tas-sena li għaddiet u li t-talent żagħżugħ se jkun qed ipaxxi lil dawk preżenti. Għana nemnu ħafna fit-talent żagħżugħ, nemnu ħafna fl-opportunitajiet, ovvjament kunċerti bħal dawn jagħtu l-opportunitajiet lil dawn iż-żgħażagħ biex ikomplu fil-ħajja mużikali tagħhom li hija xi ħaġa verament sabiħa, xi ħaġa verament ta' kreattività u allura f'dan iż-żmien tal-miliet ukoll jużaw it-talenti tagħhom sabiex ikomplu jikbru fil-karriera tagħhom. Dan il-kunċert huwa wieħed mingħajr ħlas u peress il-postijiet huma limitati, dawk interessati li jattendu il-kunċert għandhom jiksbu il-biljetti mill-Berġ ta' Kastilja nhar il-ħamis u nhar il-ġimgħa bejn l-10 u s-sija. Kull familja hija intitolata għal żewġ biljetti blan li aktar familji ikollhom l-opportunità li jattendu għal dan il-kunċert.